Il-kandidat għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli kellu kliem qiebes dwar il-mod kif tmexxa u qed jitmexxa l-Partit Nazzjonalista. F'waħda mill-intervisti li fuq Net Television qed isiru mal-kontestanti kollha għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, Frank Portelli qal li dak li Simon Busuttil kien jgħid li se jiġri lill-Partit Laburista se jiġri lill-Partit Nazzjonalista. Jekk nibqgħu sejrin hekk. Aħna diħlin ġo ħajt, mhux l-oħrajn, kemm għadnilhom. Sa titlu ġo ħajt. Diħlin aħna ġo ħajt. Fil-waqt li jafżal il-preżentatur li se jixxokkjah, Portelli qal li sar stħarriġ fl-aħħar jumejn li juri kif li kieku kellha ssir elezzjoni llum il-Partit Nazzjonalista imur qar minn kif mar fit-3 ta' Ġunju. Xan għandi xokkjak waħda issa. Għaddu kemm sar survey dal-jumej, għasridu jemnu. Kieku ssir elezzjoni llum nitilfu b'50,000. Jiġifieri aħna mit-3 ta' Ġunju sal-lum f'xarej, għax il-pitada jkunu għaddew xarej, tlifna 15,000 vot ieħor. Noqogħdu attenti x'qed nagħmlu. Qed nibagħtu messaġġ ħżiena. Il-kundanni fil-konfront tal-attitudni tal-Partit Nazzjonalista komplow fl-isfond li fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista attakka l-imħallef Antonio Mizzi. Portelli esprima d-diżapprovazzjoni għall-attitudni li ħa Simon Busuttil u stqar li messu mar il-qorti u mhux jgħid li l-imħallef se jaqtaħħa kontra l-Partit Nazzjonalista. Allura aħna ġejna qed nattakkaw persuna, qed nattakkaw imħallef, qed nattakkaw l-istituzzjoni tal-ġustizzja. Minar bażi. Żbalji kbar sostna Frank Portelli fil-waqt li ma semmijiex bisima stqar li ma jridx ikollu x'jaqsam mal-blogger nazzjonalista Defni Caruana Galizja. Aħna rridu noqogħdu attenti. Ma nibqgħux nassoċjaw ruħna ma' min għandu pinna li tweġġa lin-nies. Jien ma rridx ikolli x'naqsam ma' dan nies.